Merbħa għal-programm tal-Kamra Sportiva, għal-programm speċjali ta' Mix Zone. L-ewwel qabel ma nibdew ngħaddu l-kemtejn l-analiżi l-ewwel parti tal-programm ta' Mix Zone. L-ewwel jiena waqt il-partita li kien hemm bejn West Ham Liverpool barra minn darhom. Mbagħad it-tieni parti tal-programm bit-tieni parti fejn Jude ħajkun qed jitkellem bir-riżultat u l-kemtejn tiegħu fuq il-logħba bejn Tottenham Hotspurs u Manchester United. It-tim tal-Kamra Sportiva, speċjalment l-editur Antonella Bela, jixtieq jirringrazzja l-segwaċi kollha tal-Kamra Sportiva għat-target li kellu u nemmen il-programm ħajkompli jikber bis-segwaċi ta' 5,000 like. Tim tal-Kamra Sportiva juri l-apprezzament lejkom il-membri u s-segwaċi kollha u jgħidulkom grazzi tal-li tkunu magħna minn ġimgħa l-oħra għax bis-saħħa tagħkom tagħmlulna kuraġġ aktar nkunu naqsmu l-opinjoni tagħna magħkom u materjal speċjalment fejn Antonella Bella l-editur jaqsam magħkom mhux biss min-naħa ta' Inter, Juve, Liverpool, United jew Milan, imma minn anke sports oħra. Ġifieri proset l-editur Antonella Bella u proset li kollegi kollha għal parti tagħhom fil-Kamra ta' Sportiva riżultat sabiħ ta' 5,000 u jalla jkompli jikberu jżidu segwaċi u jalla jkomplu jkollna aktar min jipparteċipa meta jkun hemm iċ-ċans li wieħed jista' jagħmel. Jiena ħanibda ngħid kelmtejn osra fuq il-logħba ta' bejn West Ham u Liverpool. Fl-aħħar nistgħu ngħidu ċaw lil-Ger l-Abjad, nistgħu ngħidu we broke the curse. Fejn jidħol Ger Abjad l-ewwel rebħa bil-Ger Abjad dal-istaġun. Nistgħu ngħidu dal-istaġun kellna telfit koroħ bil-Ger Abjad, ma tantx morna tajjeb bil-Ger Abjad, u speċjalment waħda mit-telfit li kienet dejqitna bil-Ger Abjad nistgħu ngħidu ta' kontra il-United mhux biss imma anke kontra skwadri oħra fiċ-Champions League, ġifieri ma tantx rajna xi riżultati sbieħ b'dal-Ger, però il-bieraħ kien l-ewwel pass fl-aħħar tal-istaġun fejn rajna lil Liverpool ġabu riżultat u gwadanja 3 punti biex inkomplu nitilgħu dik il-klassifika f'dan mument diffiċli fl-aħħar tal-istaġun. Ġifieri rebħa ma jaf mhux ħadd tagħmel differenza kbira għalfejn ħankunu aħna qed nipparteċipaw is-sena d-dieħla, però rajna prestazzjoni tajba li konna inna neqsim minnhom speċjalment fl-away games. U speċjalment b'dan imbierek Ger Abjad nistgħu ngħidu li l-aħħar ftit logħbiet il-Liverpool qed iġibu riżultat. Inna 5 games unbeaten u fl-aħħar qed naraw naqa' prestazzjonijiet bis-sistema ġdida ta' Jurgen Klopp li ma tiddeludix lis-support speċjalment tal-Liverpool. Għandi background differenti llum fejn qed naraw il-Diaz li kien nieqes għal żmien twil minn dan l-istaġun. Xorta waħda għadna mhux qed naraw il-100% ta' Diaz qed issib diffikultà kbira għal raġuni li għadu he's gaining still the match fitness, ġifieri mhux ħa naraw xi affarijiet kbar, ma nistennewx affarijiet kbar minn Luis Diaz dan l-istaġun. Fil-fatt mhux qed jibdew fil-pożizzjoni tal-left wing u nistgħu naraw li qed jibda Diogo Jota fuq quddiem flimkien ma' Cody Gakpo kif ukoll ma' Mohamed Salah. Qed naraw kif qed ikom naraw il-backdrop qed naraw il-Matip ukoll, Matip il-bieraħ beda mal-ewwel 11 għal raġuni li Konate mhumiex fully fit u wkoll forsi kellu xi injury żgħira. Kif għal Klopp kieku Konate kienet l-aħħar logħba tal-istaġun kien jilagħbu, però l-aħħar logħba tal-istaġun ma kienitx qatt fadlilna għax ix nilagħbu u bekk Klopp lab sejf u lab il-Matip fejn Matip nistgħu ngħidu kellu logħba tajba mal-bqija tad-diviża. U meta ngħid mal-bqija tad-diviża fl-aħħar qed naraw li Liverpool jiddifendu ħafna aħjar. U bekk qed nirbħu l-lob u din qed qala wkoll Jurgen Klopp il-bieraħ fil-post match conference
ta' wara il-logħba li labna u li rbaħna kontra West Ham. Il-bieraħ il-Liverpool bdew il-partita billi kienu minn taħt. Paketa għamel kellu logħba tajba, il-West Ham ma kienx tim li ta' logħba faċli lill-Liverpool, kif rajna West Ham il-bieraħ. Nista' ngħid jiena li huwa tim li għalkemm forsi qatt ma jkun fil-pik tiegħu kull staġun għandu 4 players tajbin u dejjem jkun hemm dawk il-performance tajbin. Fil-fatt jiena li l-West Ham dejjem ċaħħat il-ċertu tim milli jiksbu ċertu għanuri u fil-passat, speċjalment l-aħħar staġun, huwa kien wieħed minn dawk it-timijiet li l-Liverpool ċaħatna milli nerbħu l-lig. Fil-fatt, aħna waħda miż-żewġ telfiet li kellna s-sena l-oħra fil-Premier League kienet kontra West Ham. Dan l-istaġun, il-West Ham wara li aħna ġejna drom mal-Arsenal, irnexxielhom ukoll iżommu lill-Arsenal. Iġifieri lill-Arsenal ċaħduhom ukoll milli jġibu aktar punti. Ġifieri il-West Ham għalkemm forsi ma jkunx ma l-ewwel 10 forsi jkun fin-nofs tal-klassifika huwa tim li jaf it-tikkedda kbira. Il-bieraħ kif qedtilkom bdejna niddiskuti ftit sekondi ilu, Paketa għamel ballun inkredibbli minn barra kaxxa kważi fej kisbu l-vantaġġ u sam bis-saħħa tiegħu u Paketa wkoll nixtieq niħajlajtja wkoll li Paketa huwa dak il-plejer li jilab wara l-strikers, jiġifieri Paketa huwa plejer ukoll li jfakkarni fil-plejer li kellna l-Liverpool aħna Philipp Coutinho. Jien Paketa huwa plejer li ġobni forsi li ma nexxinux ħafna fis-Serja u fi Franza però meta nara jilab mal-West Ham jaffaxxinani għal mod kif jilab u Paketa waħed minn dawk il-plejers li kieku jiena manager wieħed minn dawk il-plejers li nħares leħ għandu tip ta' teknika kif iżomm il-ballun u anka ma jiddeqx ixtuti minn barra kaxxa ġifieri huwa plejer li forsi l-Liverpool jonż u ma naqsim mill-li għandhom. Apparti minn hekk kien hemm mumenti bdew ituna hard time, speċjalment qabel ma saffar ir-referi għall-ewwel taqsima tal-partita. Kien hemm okkażjonijiet fejn mbagħad aħna ġibna drop permezz ta' Cody Gakpo xut jaxut ukoll minn barra d-distanza ta' kważi tal-kaxxa kbira kien viċin ħafna kaxxa kbira fejn għamel ballun tajjeb u hemmhekk ġoġa daħħalna fil-logħba għax tant bdew jafsuna West Ham li aħna stajna kieku ma kienx għal Cody Gakpo li skujja dak il-ballun aħna forsi ma konniex naqbdu taraf tal-logħba, però Cody Gakpo reġa' daħħalna fil-logħba. Konna wkoll viċin, apparti li kienu l-West Ham ukoll viċin fit-taqsima tal-ewwel ħaf, fejn Diogo Jota kellu żewġ chances tajbin li għaddew biex minn mal-lasta ġifieri l-ewwel ħaf nistgħu ngħidu kienet 50-50. Anka ġifieri fit-tieni taqsima apparti li aħna konna l-unika tim li skujjajna, il-Liverpool kienu kemm xejn aħjar, però l-ewwel ħaf kien 50-50 u ir-riżultat u li hu għalkemm rebħu Liverpool xorta waħda li kieku ġejna draw jew riżultat ieħor jiena l-bieraħ fis-sitwazzjoni kif qegħdin fil-klassifika aktar bdejt nagħti każ il-prestazzjoni. Mit-tieni taqsima bdiet, konna rġajna bdejna nilagħbu u fil-mumenti tal-tieni taqsima, fil-bidu tat-tieni taqsima l-West Ham reġgħu bdew ikunu perikolużi ġifieri l-West Ham ma taqgħux qalbhom, kien hemm mument minnhom fejn ħsibna li l-West Ham ħajkunu fil-vantaġġ il-West Ham mbagħad permezz ta' Bowen għamlu ballun fix-xibka, però r-riżulta li dak il-ballun kien offside. Allura il-Liverpool kien għadhom bidru dak il-ħin għadhom bidru ta' wieħed. Il-Liverpool mbagħad komplew jagħmlu ċertu mossi u sostituzzjonijiet fejn il-Liverpool ma baqgħux bl-istess attak tal-bidu tal-partita fejn daħal Nunes, ukoll daħal Luis Diaz u rġajna rajna lil Henderson jinqalgħu daħal Thiago Alcantara kif ukoll aktar tard waqt il-partita Curtis Jones nibqgħu importanti li ngħidu żamm postu tul il-partita sieħa u mbagħad daħal James Milner. Rġajna wkoll rajna lil Joel Matip il-bieraħ kif qed aktar kmieni waqt dan il-filmat fejn Joel Matip kellu logħba tajba, kienu wkoll viċin
minn corners fej kellu ċans jiskujja. Qabel il-gowl li jagħmel fej dak il-gowl kien kruċjali ħafna għax damna fil-vantaġġ. Ħadd pjaċira l-John Matip li kien jgħid fuq l-score sheet huwa difensur li jaħdem ħafna għat-tim, huwa difensur li ħin kollu jiġġieled għalkemm ibbukonate ħatlu postu għal dawn l-aħħar partiti. Qed jissemma ħafna John Matip li hemm ċans aktar tard fl-istaġun jitlaq. Huwa plejer li forsi għandna missjaw ħafna, però hemm ċans u hemm rumors b'saħħithom ħafna li nġibu plejer ieħor mit-tim ta' Frankfurt lig Ġermaniż minn fejn jiġi Joe Matip ukoll u noħduh bis-same way kif ħadna Joe Matip bi-free transfer. U dan qed nirreferi għad-difensur Endika. Joe Matip qed jissemma reċentament li hemm ċans imur serja mat-tim tal-Inter, speċjalment fejn qed naraw li hemm ċans Skriniar jitlaq mal-PSG u Matip ikun dak il-plejer li jieħu post Skriniar fuq wara bi free transfer ukoll. Jiena issa nispera li Liverpool, apparti Liverpool, West Ham u l-logħba preċedenti ta' qabel arbaħnija wkoll ma' Nottingham Forest, il-weekend li ġej nerbħu l-logħba home kontra Tottenham Hotspur. Bekk inkomplu tellajn il-klassifika. Ħatkun diffiċli biex niġu ma' raba post kif qed naraw illum ukoll bħalissa waqt li qed nitkellem. Il-Newcastle qed jerbħu kontra l-Everton, Manchester United qed ikomplu jsaħħu l-klassifika tagħhom biex jżommu posthom għat-tielet post u allura l-Liverpool ħatkun kemm xejn diffiċli ovvjament biex nieħdu raba post. Ma nemminx li hemm ċans żgur u mhux forsi il-United żgur ħajbqgħu hemmhekk, jiġifieri l-unika ċans li forsi jinqala xi miraklu nieħdu post il-Newcastle, però Newcastle qegħdin hemm ħaqhom ikunu fejn qegħdin u nemmen li ħatkun aktar diffiċli għal Liverpool biex jieħdu Champions League jekk ma jiġrix ifallu x-xilop li ma jidhirx il-każ. Jiġifieri Liverpool ħajkunu l-iktar li jistgħu morru għall-aħjar għall-Ewropa League, jiġifieri nibdew nilagħbu kull nhar ta' ħamis li għalkemm mhux kompetizzjoni ideali għas-supporters tal-Liverpool, però ħankunu f'kompetizzjoni Ewropea li ħafna timid kbar kienu fiha dal-istaġun. Nerġa' ngħid preferi Champions League, imma ċ-Champions League ma jidhirx li jkollna ċans għalih. Jiena llum ħaniqafaw nkun magħkom aktar tard fil-ġranet li ġejjin fejn nispera li jkolli riżultat ieħor pożittiv x'naqsam magħkom is-supporters tal-Liverpool. Ħannaddu għal pawża qasira ta' reklami u mbagħad ħajitkellem il-kollega l-ħabib tiegħi Ġudz Samuel Kawki fejn ħajkun jitkellem u jaqsam l-analiżi tiegħu magħna is-segwaċi ta' Kamra Sportiva u speċjalment is-supporters ta' Manchester United bil-kemm tiegħu waqt dwar il-partita ta' Tottenham Hotspur versus Manchester United. Grazzi ħafna għas-supporters tal-Liverpool bħal dejjem u l-segwaċi tal-Kamra Sportiva ngħidulhom you never walk alone. Għal-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birzebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u t-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza.
Inselmilkom kif aħna ħbib tiegħi qiegħed hawnhekk sabiex nagħti reazzjoni tiegħi għall partita Tottenham Hotspur kontra Manchester United, partita li spiċċat fid-draw ta' 2-2. Ikolli ngħid l-ewwel reazzjoni tiegħi wara riżultat bħal dak huwa kif jgħidu l-Ingliżi I am livid. U I am livid għaliex għat-tieni darba f'temp ta' ġimagħtejn tajna riżultat, ċedejna riżultat ta' 2-2 u allura spiċċat il-logħba 2-2. Issa normalment f'ċirkostanzi differenti forsi fi staġuni ta' qabel li tmur away ma' Tottenham u tieħu draw. Kont ngħid li mhuwiex riżultat ħażin, però mhux wara li tkun 2-2 minn fuq, mhux wara l-ewwel ħaf illi rajna il-United li raġgħu bdew iġibu l-memorji sbieħ li naħseb kienet waħda mill-iktar first half effettiv li rajt il-United għal ħafna snin, ġifieri kien hemm dak l-attacking, free-flowing football, il-passing kien accurate, rajna l-Sancho fl-aqwa tiegħu kemm ħadd pjaċir nara l-Sancho dak l-ewwel goal speċjalment li jarġa' jtik forsi tama li Sancho after all jista' forsi jarġa' jsib il-forma li kien mal-Borussia Dortmund, ovvjament mhux il-goal biss, in ġenerali naħseb Sancho kien wieħed mill-aqwa mill-iktar players effettivi fil-ground. Dak il-goal ta' Marcus Rashford, ġifieri it's a team goal u kien tista' tgħid first difiża kienet tajba effettiva, il-chances ta' Tottenham kienu limitati ħafna u tgħid hija logħba li it's only going one way, ġifieri isa l-mistoqsija kemm ħaniskurjaw goals u mhux jekk hux se nerbħu għall-partita fl-ewwel ħaf, però dejjem konna nafu wkoll illi goal wieħed fl-logħba jista' ibiddel il-partita, però ma ninsewx illi Tottenham qegħdin fi kriżi bħalissa, ġifieri li tispiċċa l-logħba 2-2. Għalija huwa bil-force 2 points dropped. Għalija Tottenham kien team that they were there for the taking u sfortunatament ma profettajniex ruħna mis-sitwazzjoni ta' Tottenham li kienu ġejjin minn sensiela ta' telfiet u in a way fl-aħħar nistgħu forsi nikkonsidraw ukoll ruħna fortunati illi ma tlifniex il-partita. Il-kuntrast tat-tieni ħaf kien totalment jisu tim ieħor fil-verità. Ejja let's face it, ġifieri bħala partitarju tal-United nara li għandna 11 tajbin ħafna. Meta nitkellmu l-ewwel 11 players, ġifieri fejn kunu nafu li hemm Martinez, Varane, Bruno Fernandes, Marcus Rashford, Luke Shaw, Casemiro, Eriksen. Nafu li għandna dawn il-players li huma stabiliti u jisom kważi saru replaceable fit-team tal-United. U mbagħad għandek dawk il-players l-oħrajn li huma meqjusin iktar bħala substitutes li bir-rispett kollu hemm baħar jaqsam bejn l-ewwel team u t-tieni team. Kif rajna ma' Sevilla meta daħlu players bħal Harry Maguire u mbidlet totalment l-andament tal-logħba. Il-partita kontra Tottenham, ġifieri il-partita tal-bieraħ x'qed nirrekordja dan il-video il-ġimgħa raġajna rajna l-istess ħaġa. Onestament ma naqbilx hemmhekk ma' Erik ten Hag ma' dawk is-sostituzzjonijiet li bħal ma qbilx miegħu. Kif għamel is-sostituzzjonijiet kontra Sevilla fl-ewwel leg ma qbilx miegħu arġajt il-bieraħ fis-sostituzzjonijiet li għamel meta daħlu players bħal Fred dis-sena kellu staġun tajjeb ħafna, però fil-logħba kontra Tottenham il-bieraħ Fred kellu waħda mill-ar partiti din is-sena fejn regolarment beda jagħti l-ballun lill-opponents u ma kienx il-Fred tas-soltu. Kulħadd jista' tiġrilu di ġifieri ma narmuhx issa l-Fred f'daqqa waħda, però sostituzzjonijiet oħrajn ħalli jinqala Aaron Van Bissaka forsi għax kellu karta safra u ma nistgħux naffordjaw iktar sospensjonijiet jista' jkun ukoll, però Malassja dal-aħħar ma kienx qed ikun effettiv fit-tim. Martial taqla plejer bħal Sancho li kienet ikollu logħba effettiva fl-aħħar qed nieħdu pjaċir naraw il-Sancho
Però ddeċida li għala u jdaħħal lill-Anthony Martial li bir-rispett kollu Anthony Martial l-iktar kważi ħaġa predictable tiegħu li se jweġġa' u li mhux ħajamel effert daqs ħadd ieħor fil-ground. Dawk huma l-iktar kważi żewġ ċertezzi illi nara f'Anthony Martial għalkemm nemmen li huwa plejer tajjeb ħafna u effettiv, però naħseb illi wasal iż-żmien li United iħarsu lejn options alternattivi oħrajn minn Anthony Martial. U Wakehorse dan nafu li sejjer lem ġifieri għalfejn ma ħallejniex l-Anthony hemmhekk illi nafu bla dubju jista' jivvinta ħafna xi ħaġa aktar minn Wakehorse. U għaldaqstant rajna dawn il-kontrast bejn l-ewwel taqsima u t-tieni taqsima u finalment nistgħu forsi nikkonsidraw ruħna laki illi ma tlifniex il-partita wkoll għaliex Son kellhom u anke fosthom Kane ġifieri kemm players illi kellhom chances tajbin ħafna biex jalqu il-partita favur Tottenham. Min-naħa l-oħra kien hemm ukoll iċ-ċans ta' Bruno Fernandes illi seta' ukoll ġifieri mat-2-1 tat-Tottenham kellna mmorru 3-1, però Bruno Fernandes ma profittax ruħu mis-sitwazzjoni. In ġenerali bħala man of the match nagħtiha lil Christian Eriksen illi naħseb kien tajjeb ħafna ta' ħafna blalen speċjalment eċċellenti fl-ewwel taqsima u narġa' nirrepeti l-punt illi dik li hemm dik id-differenza bejn plejer bħal Christian Eriksen u plejers oħra bħalma huma Wakehorse, bħalma huma Fred, bħalma sfortunatament ikolli ngħidha bħalma huwa Martial kif qed jilgħab mal-United għalkemm nemmen li huwa ħafna aħjar milli jilgħab mal-United, però dik hija s-sitwazzjoni. U bekk dejjem aħna qegħdin ninsistu li jridu jsiru investimenti sura ta' nies sabiex il-United ikunu jistgħu jitilgħu fil-livell li jmiss għaliex bħalissa preżentament hemm 11 tajbin, però meta nduru mbagħad għad-deb tal-iskwadra nemmen li hemmhekk we are lacking. In ġenerali, dis-sena wkoll concerning li ngħidu dal-punt, però din l-away form li dis-sena mat-top 6 tistgħu tgħid tlifna l-logħbiet kollha. Tlifna kontra Manchester City, tlifna kontra l-Arsenal, tlifna kontra Newcastle, tlifna kontra l-Liverpool, tlifna kontra l-Aston Villa u stajna tlifna wkoll kontra Tottenham, għaw forsi ħajt progress, ma naħsibx li huwa progress, ma konniex qegħdin nilagħbu kontra t-tim ta' Tottenham tas-soltu, ta' snin ta' qabel li forsi konna narawhom dak it-tim li tala Champions League Final, dak it-tim li kien qed jidħol mat-top 4. Dis-sena Tottenham huma tim totalment differenti, ġifieri ejja nkunu onesti ma' nfusna they were 2 points dropped u dan li għamlu l-Manchester United kontra Sevilla u kontra il-Tottenham hija definizzjoni eżatta ta' kif inti tarmi logħba. Minn dan kollu ma dan kollu il-pożittiv tagħha il-ħaġa hija li l-United għadna in pole position to qualify for a top 4 position li huwa it-tragward ewlieni ta' din is-sena. Jiġifieri issa ġejjin partita kontra l-Aston Villa nhar il-ħadd f'Old Trafford li nistenna nara risposta u nara tim aħjar milli rajna fit-tieni taqsima l-bieraħ u nittama ovvjament li għandna bżonn it-tlet punti. Given kif ġejjin il-fixtures ħajkun hemm ħafna konfronti diretti kontra xulxin, jiġifieri ejja ma naqtawx qalbna naħseb li xorta waħda għadna f'pożizzjoni tajba ħafna sabiex inkunu nistgħu nikkwalifikaw komdi għal-raba post. Ngħid anke t-tielet post. Però ma ninsewx ukoll li apparti mal-Aston Villa fadlilna wkoll logħbiet triki kontra West Ham. Rajnihom il-West Ham kontra Liverpool kien jixtaqilhom naħseb draw. Rajna l-West Ham bid-draw kontra l-Arsenal u ħanilagħbu wkoll kontra l-Brighton away illi għandhom ħafna l-ambizzjonijiet tagħhom li kwalifikaw għall-Ewropa. Naħseb se jkunu jridu jagħtu wkoll risposta speċjalment wara li eliminajnihom mill-FA Cup. Jiġifieri fadal potential banana skins
U rridu ovvjament allura noqogħdu attenti u ma naħsbux illi u il-raba post huwa garantit. Però hija ġifieri nieħdu nota tagħha narġgħu ta' dis-sitwazzjoni dawn l-affarijiet kollha li ġraw din is-sena jiena ċert li qegħdin il-coach qed jieħu nota tagħhom, ovvjament qed jieħu nota tal-iżball li qed jagħmlu wkoll u naħseb hija jinduna wkoll li fl-approach fil-terms ta' players huwa limitat ukoll ta' kemm jista' bħala skwadra idaħħal players li jbidlu il-logħba. Ħafna drabi bis-sostituzzjonijiet li qegħdin nagħmlu qegħdin nispiċċaw f'sitwazzjoni jar milli nkunu. Hija sitwazzjoni tal-biki li tkun hekk. Inti normalment iddaħħal sostitutut biex ibiddillek il-logħba bħalma konna naraw meta jkollna jidħol Garnacho ħafna drabi jkollok Zongo jidħollok Garnacho u jagħmel differenza. Jew inqala Garnacho jidħol Sancho u jagħmel differenza. Jekk inti taqla lil Rashford u daħħal il-Wakehorst jew lil Martial, sfortunatament dawn mhumiex qed jagħmlu differenza. Semmejt il-Garnacho, nifraħ ħafna kuntent bħala partitarju li għadu waqt li qed nirrekordja dan il-video ftit qabel ħarġet l-aħbar illi firma kontratt ġdid u bħala partitarju tal-United tassew kuntenti illi qed naraw plejer bħal Garnacho li huwa kuntent mal-United u aħna naraw għall-inqas mal-flok tal-United għal snin li ġejjin li huwa plejer bla dubju li huwa eċitanti ħafna. Ħanalaq dan il-video sabiex ma ntawwalx nirringrazzja first of all nirringrazzja lilkom tal-li segwejtu dan il-video u koll nirringrazzjakom tal-li ta' din il-ġimgħa ekku kif ħarġet mhux hekk li aħbar fil-verità bħala Kamra Sportiva, il-paġna tal-Kamra Sportiva laħqet il-5,000 like u bħala kontributur ukoll ta' din il-paġna nirringrazzja għal kulħadd illi jisegwuna b'mod regolari, nirringrazzja ukoll ovvjament lill-editur illi huwa il-main contributor ġifieri mingħajru ma jkollniex il-Kamra Sportiva kif ukoll il-kontribut ta' kulħadd tal-online YouTubers kollha ukoll ta' kull min b'xi mod jagħti kontribut f'din il-paġna. Nirringrazzja wkoll apparti s-segwaċi importanti wkoll nirringrazzja wkoll l-sponsors illi mingħajrhom l-istess ma jkunx possibbli dan il-programm l-sponsors prinċipali li huma The Barber Room, għal-pjazza u l-Your Beauty Essence. Infakkarkom ukoll li issa il-programm li jmiss se jixxandar fejn se jkollna l-analiżi tal-partita Roma kontra Milan li għandha tkun partita interessanti ħafna speċjalment għas-supporters ta' Roma u għas-supporters ta' Milan li ovvjament xi ħadd forsi ħajkun diżappuntat imma nawgurawlhom li jaraw logħba sabiħa u jerbaħ l-aqwa tim. Grazzi tal-li segwejtuna sa ma nerġgħu niltaqgħu.